Mohammed Ali Ahmed al-Mushrati, magħruf fiżjed bħala Lil King, ingħata ħelsien mill-arrest il-ġimgħa filgħodu b'diversi kundizzjonijiet. Il-Mushrati li għandu 32 sena kien arrestat f'Ottubru li għadda wara li attakka raġel u kisser kundizzjonijiet marbutin ma' ħelsien mill-arrest brabta ma' każ separat. Minn barra hekk ġie akkużat li kiser il-paċi pubblika u l-kundizzjonijiet il-qorti kienet tagħtu f'Marzu tas-sena li għaddiet, f'Mejju tal-2023 u f'Ottubru tal-2019. Fit-22 ta' Mejju li għadda, il-qorti kienet laqgħet talba tal-Avukat Ġenerali biex Lil King jerġa' jiġi arrestat wara li ġimgħa qabel kien ingħata ħelsien mill-arrest mill-Maġistrat Caroline Farrugia Frendo. Issa l-qorti presieduta mill-istess Maġistrat ordnat ħelsien mill-arrest b'diversi kundizzjonijiet. Fosthom li Lil King ma jistax isifer jew jinħeba, ma jistax ngħid portijiet jew inħawi tal-ajruport, ma jkellimx ix-xhieda tal-prosekuzzjoni li jirrapporta l-asta San Ġiljan darbtej kuljum u li jkun id-dar bejn 9 filgħaxija u 7 ta' filgħodu. Jekk jikser xi waħda minn dawn il-kundizzjonijiet jinħareġ mandat ta' arrest kontriju jħallas multa ta' 280,000. L-avukati Franco De Bono, Marion Camilleri u Jose Herrera qed jidhru wara l-Mushrati.